Aħna il-commitment tagħna hija din illi naqsu il-prezz tal-petrol u d-diesel immedjatament f'Ġunju b'5 ċentesmu fil-litru. Imma ma waqafniex hemm Nicole. Qed ngħidu wkoll illi għal 5 snin sħaħ inkomplu nniżlu il-prezz tal-petrol u d-diesel biex dejjem ikun taħt il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-petrol, id-diesel għandna nixtruh bl-aqwa prezzijiet biex ikun below the EU average, mhux above the EU average, kif għamel Konrad Mizzi, Keith Schembri u Joseph Muscat. Mela inniżluh immedjatament bi 5 cents kull litru minn Ġunju. Minn Ġunju. Biex tifranka 5 cents fil-litru fuq petrol u diesel hija l-forza nazzjonali li din ser tagħmilha, però mhux ser nifqu hemm Nicole, forsi din kont immissjajta. Ser nibqgħu nniżluh biex jinżel taħt l-EU average. Jiġifieri ikun dejjem fost l-irħas. Fost l-irħas.